Inizjattiva ta' solidarjetà li tnediet mill-Patrijiet Franġiskani ta' Ġiesu fil-Belt Valletta fl-aħħar xhur qed tkompli tikber u tħalli impatt dejjem akbar fuq il-ħajja ta' tfal fil-missjonijiet fejn joperaw fl-Indja, fil-Filippini u l-Pakistan. L-inizjattiva f'pajjiżna qed tħeġġeġ lill-pubbliku jadotta tfal b'mod virtwali permezz tal-edukazzjoni, waqt li dawn qed jattendu l-primarja u sekondarja kontribut sa' 40 ċenteżmu kuljum, l-ekwivalenti ta' 150 euro fis-sena. Kontribut li skont il-Patrijiet Franġiskani qed ifisser edukazzjoni, tama u futur aħjar għal dawn it-tfal. One News iltaqa' ma' Father Ramon Farrugia il-Gwardjan li kkonferma li l-inizjattiva diġà qabżet kull aspettattiva, tant li n-numru ta' tfal adottati laħaq 625 mindu tnediet l-iskema s-sena li għaddiet. L-għan tal-inizjattiva hu li jista' jintlaħqu 800 adozzjoni. Father Ramon spjegalna li din il-mira għandha wkoll valur simboliku qawwi u qal li b'dan il-mod jixtiequ jiċċelebraw it-8 ċentinarju mill-mewt tal-Patrun San Franġisk li seħħet fl-1226. Aħna xtaqna li niċċelebraw dan iċ-ċentinarju importanti għalina billi ngħinu l-minu fil-bżonn. Ġifieri aħna minna li dak huwa San Franġisk bħala fraternità u għalhekk waħda mill-mod ta' kif se niffesteġġaw huwa billi għamilna din l-inizjattiva 800 bissi ma jfisser li qed inħeġġu lill-poplu Malti jgħinna biex jandottaw kemm jista' jkun tfal fl-edukazzjoni. Il-programm hu mibni fuq impenn fit-tul ta' 10 snin, bilan li l-familji ta' tfal ikollhom stabilità edukattiva u prospetti aħjar għall-futur. L-inizjattiva qed issib kollaborazzjoni ma' Missjo Malta. Il-Patrijiet Franġiskani appellaw lill-pubbliku biex ikompli jwieġeb ġenerożità u stiednu lil min jixtieq jagħti semmu biex jibgħat messaġġ permezz ta' WhatsApp fuq in-numru 9924 6768.